Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Eżis ħut inġbarna hawnhekk fil-bidu ta' din il-ġurnata biex rodu ħajr lill-Alla permezz tas-sakrament tal-Ewkaristija. Kil-liturġija tal-kelma llum tkellimna dwar dan il-personaġġ Nikodemu illi jkun ħajamel pass ġdid fil-ħajja tiegħu mid-dlam imur għad-dawl. Jew nitolbu lill-Alla llum biex anke lilna jtina din il-grazzja illi narfu nagħmlu d-distinzjoni bejn id-dlam u d-dawl. Il-Qudiesa tal-lum ser nagħmlu b'suffraġġju Arroħ George u Jimmy Sajt. Għalhekk bi preparazzjoni għad il-Qudiesa nirrikonoxxu li għandna bżonn il-maħfra ta' Alla billi nagħmlu eżami tal-kuxjenza. Nistaqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti x'tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna ħtijietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti b'mod tal-għaġeb terġa' tħabbeb miegħek lil bnedmin permezz tal-verb tiegħek. Għamel li l-poplu Nisrani jitħejja b'qima kbira u fidi mħeġġa biex jiċċelebra l-festa solenni tal-Eid. Dan nitolbulek bibnek, Ġesu Kristu Siedna, li hu Alla miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb tal-Kronaki. F'dak iż-żmien il-gbarat kollha tal-qassisin u l-poplu komplow jidimbu u jagħmlu qżiżijiet kollha tal-ġnus u nixtu t-tempju tal-Mulej li hu kien qaddes Ġerusalemm. U billi ġietu ħasra mill-poplu tiegħu u mill-amara tiegħu, il-Mulej Alla ta' missirijiethom kien ta' sikwit jibgħatu widdibhom bil-messaġġiera tiegħu. Iżduma kienu jiddieħku bil-mibgħutin tiegħu imaqdru kliemu u jkawżbru l-profeti tiegħu. Sa ma saħnet il-korla tal-Mulej għall-poplu tiegħu, hekk li ma setgħux iħilsu aktar. U ħarqulhom it-tempju tal-Alla, ġarfu swar ta' Ġerusalemm, taw in-nar l-palazzi kollha tagħha, u hekk erdula kull ma kellha prezzjuż. U dawk li ħelsu mill-qerda tax-xabla Nabukodonosor eżiljhom lejn il-Babilonja u baqgħu suġġetti għalih u għal uliedu, sa ma ġew jaħkmu fuqhom il-Persjani. Hekk seħħ dak li qal Alla b'fom Ġeremija. Sakemm tgawdi l-art il-mistrieħ ta' sibtijieta, ma tinħadimx l-art iż-żmien kollu tal-ħerba tagħha, sa ma jgħaddu 70 sena. Fl-ewwel sena ta' Ċiru, sultan tal-Persja, biex isseħħ il-kelma tal-Mulej li kienet intqalet b'fom Ġeremija, il-Mulej anqal lil Ċiru, sultan tal-Persja, u dan xandar proklama fis-salna tiegħu kollha, saħansitra bil-miktub li kienet tgħid dan jgħid Ċiru, sultan tal-Persja. Il-Mulej Alla tas-sema tani f'idejja s-saltniet kollha tal-art u qabadni nibnilu tempju f'Ġerusalemm li hi f'Ġuda. Kull min minnkom u mill-poplu tiegħu ħajkun il-Mulej miegħu u jitla. Il-kelma tal-Mulej. Rodu ħar lill-Alla. Salmi sponsorjali ngħidu flimkien jeħilli l-sinema s-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalemm ngħidu flimkien. Jeħilli l-sinema s-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalemm. F'xatt ix-xmajjar tal-Babilonja hemm għadna bil-qiegħda u bkejna. Aħna u niftakru f'Sion ma' siġar tal-luq tagħha dendilna ċ-ċetri tagħna ngħidu flimkien jeħilli l-sinema s-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalemm.
Għaxem dawk li jasruna, talbuna nannulhom xi għanja, dawk li hemm aħsuna, stennew minna għana ta' fe, għannulna mill-għanja ta' sihom, ngħidu flimkien, jeħill il-siri ma' saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalem. Kif nistgħu nagħmlu l-għanja tal-mulej fard barranija? Tibbis li dil-leminija jekk qatt ninsa lilek Ġerusalem, ngħidu flimkien, jeħill il-siri ma' saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalem. Jeħill il-siri ma' saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik, jekk ma nżommx il-Ġerusalem il-fuq minn kull ferħ tiegħi, ngħidu flimkien, jeħill il-siri ma' saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalem. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostolu lill-Efessin, Ħuti, Alla għani fil-ħniena tiegħu bis-saħħa tal-imħabba kbira li bija ħabna meta aħna kunna mejta minħabba fid-dnubietna. Tana ħajja ġdida fl-imkien ma' Kristu bi grazzja intom salvi. Għajimna miegħu u qiegħdna fis-smawiet ma' Kristu Ġesu biex juri fi żminijiet li ġejjin il-għana bla qies tal-grazzja tiegħu bit-tieba li waramana fi Kristu Ġesu. Intom salvi bil-grazzja permezz tal-fidi u dan mhux bis-saħħa tagħkom imma b'don ta' Alla, mhux blopri biex ħadd ma jiftaħar. Aħna ħolqien tiegħu maħluqa fi Kristu Ġesu biex nagħmlu l-opri tajba li Alla ħejjilna minn qabel ma għandna nagħmlu. Il-kelma tal-mulej. Alla hekk ħabb lid-dinja li tal il-libnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kum, qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lil Nikodemu kif Mosè refa' is-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla hekk ħabb lid-dinja li tal il-libnu il-waħdieni biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx lill-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja ssalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemminx huwa ġa kkundannat, għax ma jemminx fl-isem tal-Iben il-waħdini ta' Alla. U l-ġudizzju huwa dan li id-dawl ġie fid-dinja mal-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl għax l-emil tagħhom kien ħażin. Għax kull min jagħmel il-ħażin jobgħod id-dawl u ma jirsaqx lejn id-dawl biex emilu ma jinkixifx. Imma min jagħmel is-sewwa jersaq lejn id-dawl biex juri li hemm Alla f'emilu. Il-kelma tal-mulej. Ma nafx tiftakrux fuq xiex kien il-Vanġelu tal-ħadd l-għadda. Ħanfakkarkom jiena. Għax hemm differenza kbira bejn Ġesu fil-Vanġelu tal-lum u Ġesu li rajna fil-Vanġelu tal-ħadd li għadda. Ġesu li għamel tal-ħadd li għadda. Il-ħbula jidħol fit-tempju
u jaqleb kull mem. U aħna edna għaliex, mhux għax kien jobot in-nies, anzi, Ġesu kultant jippermetti fil-ħajja tant iħobbna li jippermetti u jagħmel ċertu affarijiet fil-ħajja tagħna biex aħna inbidlu ħajjitna u jerġa' jibni fuq dak kollu ineħħi l-ħażin biex jibni tajjeb fuqu. U dan huwa l-każ tal-lum. Jien naħseb Nikodemu hawnhekk ma marx waħdu, kellu f'moħħu dak li ġara il-ħadd ta' qabel. Nikodemu kien bniedem intelligenti ħafna. U fehem dak il-ġest ta' Ġesu, Ġesu rrabja għax aħna kultant mill-fidi tagħna nagħmlu kummerċ f'liema sens. Ġesu immur il-quddies biex issalvani, nixellek xama biex it-tifla tiegħi tgħaddi mill-eżam. U l-fidi nġibuha intejk biex tagħtini, mentri l-mħabba mhux hekk, il-vera mħabba. U hawnhekk Ġesu illi ma jux pjaċir. U għalhekk Ġesu llum lil Nikodemu ikellmu b'delikatezza għax ra illi Nikodemu għamel dan il-passaġġ għalkemm kien għadu fid-dlam, San Ġwan jgħidilna mar bil-lejl. U l-Vanġelu fl-aħħar jgħidilna min jagħmel ħażejn jaħbih. Għalhekk mar bil-lejl għax kienet is-sogra. Kienet is-sogra x'dan kien wieħed mill-kbarat tal-Lut. Dan ukoll li ġara fl-ewwel lezzjoni jekk. Ħanfehmkom x'ġara fl-ewwel lezzjoni ma tkunx familjari mal-Bibja diffiċli biex tifhimha. L-ewwel lezzjoni qed nitkellmu mill-ktieb tal-Kroniki x'ġara. Tiftakru meta Iżrael mar fl-eżilju fil-Babilonja, l-ewwel lezzjoni tibda hekk. U din jiena għamilt riflessjoni fuq nisper li nagħmlu aħna wkoll għax tot ta' żminijiet tal-lum. U hawnhekk tot tal-Knisja għalina s-saċerdoti u għall-poplu kollu. Isemgħu naqra. U nixtieq li nirriflettu fuq il-kbarat kollha tal-qassisin u l-poplu komplew jidimbu u jagħmlu l-żiżijiet kollha tal-ġnus. U niċċsu t-tempju tal-Mulej li ju kien għaddes f'Ġerusalem. Ġesu ma jirrabjax, ċoj ma jkissirx kull mem. L-ewwel jibgħatilhom messaġġiera. Bagħtilhom ħafna messaġġiera, bagħtilhom ħafna profeti biex jiftħulhom moħħhom imma n-nies ma rridux jisimgħu, rridu jibqgħu fid-dlam. Imbagħad Ġesu permetta li l-imperu ta' Babilonja jieħu lill-Iżrael kollu u jieħodhom kollha fl-eżilju. 70 sena wara, sabu 70 sena fl-eżilju. Ġesu bħalma għamel fit-tempju, witta kollox, witta l-pajjiż ta' Iżrael, imbagħad jibgħatilhom ir-re ta' Persja, Ċiru, li jidħol fil-Babilonja, jirbaħ l-re ta' Babilonja u li l-poplu ta' Iżrael jarġa' jibgħatu ġa pajjiżu. U rajna fl-ewwel lezzjoni dan hija. U mhux biss jibgħatu f'pajjiżu, joħroġhom mill-eżilju, imma jtihom il-flus biex jibnu t-tempju biex jerġgħu jibdew mill-ġdid imorru lura fil-pajjiż u jsibu kollox imħarbar. Għalfejn dan id-diskors kollu. Għax Nikodemu kien wasal f'dan il-mument ta' ħajtu. Aħna fil-ħajja tagħna għamlu ħafna passaġġi minn tifel issir ġuvn, minn ġuvn issir raġel, tiżżewweġ, ikollok it-tfal kollha passaġġi dawn. Il-passaġġi diffiċli biex tbiddel f'ħajtek diffiċli. ċertu passaġġi jiġu bin-natura, ċertu passaġġi jobbligawna nagħmluhom u ħadd ma jew pjaċir. Issa fil-ħajja spiritwali tagħna għandna l-passaġġi wkoll. U Nikodemu kien wasal f'dan il-passaġġ hekk importanti ta' ħajtu, bħalma naslu aħna. Mid-dlam jridu ngħaddu għad-dawl. U biex tgħaddi għad-dawl bħalma rajna kif jgħid Ġesu fil-Vanġelu x'qallu fakru x'kien ġara fi żmien Mosè. Kemm hu sabiħ tal-Bibja sabiħ l-Antik Testament. Mosè refa' serb. Tiftakru ma niftafux l-istorja ta' meta Ġesu biex jikkastiga l-poplu ta' Iżrael li kien fid-deżert għax ma bidix jisma' l-kelma tiegħu fil-mixja tagħhom, bagħtilhom sriep jikdmu avvalenati. U mietu ħafna mill-poplu ta' Iżrael. Fl-aħħar Ġesu ġitu ħnina minnhom qal il-Mosè qallu għamel serb fuq kurċifiss. Aħna llum dan narawh fl-ispiżeriji tagħna. Salib b'serb, dik ġejja minn hemm mill-Bibja. Il-fejqan. U kull min ħares leħi fieq. Issa immaġinaw meta jigdmek serb
il-valenu jipparalizzak. Kemm hu diffiċli li tersaq lejn is-salib u tħares leh. Is-serb huwa l-ħażin, aħna migdumin mill-ħażin. Kemm hu diffiċli għal kulħadd li dan il-valenu li jipparalizzana xi l-ħażin jipparalizzana ma nibqgħux naraw. U dan li qed jgħidlu Ġesu lil Nikodemu. Is-salib fid-deżert kien jippreżenta il-ħażin għax ix-serb huwa il-ħażin. Il-kurċifiss Ġesu sar ħażin għalina, mhux bil-ħażin tiegħu għax refa' dnubieti u dnubietna. Imma mbagħad rebaħ għax qam mill-imwiet. U dan huwa l-kurċifiss, dan ifisser ir-randan. U għalhekk Ġesu jgħidlu lil Nikodemu, Alla jekk ħabb lid-dinja li bagħat lill-ibnu l-waħdini. Ejdu li intom kikolkom tifel tibagħtuh imut għal xi ħadd. X'sakrifiċċju. Xi ħadd li mhux ħajrispettak tal-li qed imut għalih. Biex kull min jemmen fih ma jintilifx. Ġesu ma jrid xejn minna, jien nemmen fil-ġudizzju Ġesu kull ma ħajsaqsini. Emmint li jien ħabbejtek, tant ħabbejtek li bagħat l-ibni biex jissallab għalik. Mhux ħajqgħod jgħidli bħal tad-dwana jfittix li fil-bagalja biex iżib li l-iżbaljieta. Mhux ħajqgħod jgħidli ħanara meta għamilt id-dnubit kollha. Emmint verament li jien ħabbejtek minn qabel ma twilit. Emmint verament li tant ħabbejtek li bagħat l-ibni biex imut għalik. Kull ma jridna Ġesu nħarsu lill-kurċifiss u nibqgħu bħalqna miftuħ li aħna maħbubin daqshekk minn liben Alla meta ma ħaqniex. U din rridu nifhmuha, ir-reliġjon tagħna ma tikkonsistix. Ħanerġa' naqbad mal-Vanġilu tal-ħadd li għadda. F'dak li nagħmlu aħna għal Alla, għax jien nagħmel x'nagħmel qatt ma nkun pattejt biżżejjed għall-imħabba u d-tbatija li bagħata Ġesu. Ġifieri tajjeb nisemmu l-quddies, tajjeb nitolbu, imma mhux li dak li nitolbu l-quddies nisemmu kif nagħmluh dan. Jekk isejr mħabba drawa niġi l-quddies għax il-ħadd ħammur ta' x'obbligu nkella ikolli mmur inqer jew nkella naqaf id-dnub il-mejjed, għadna ma fimna xejn. Għadna ma fimna xejn. Jekk ħanejt rużarju għax hekk imdorrita. Għalhekk ħafna nies ma jgħidux rużarju, għalhekk ħafna nies ma jiġux il-Knisja. Għax għadna ma fimniex illi hemm qatt ta' mħabba. Jien kien ħobb tfajla immur niltaqa' magħha. Mingħajr ma rrejt immur niltaqa' magħha għax l-imħabba tiġbed għall-unjoni. Jekk jien inħobb il-Alla ma jistax nitlef il-quddiesa tal-ħaddina. Kif nista' ma niltaqax mal-maħbub tiegħi? Jien ma nifhimx li hawn qasisejn kont l-Amerika darba li ma kienx fil-priet kien ma ngħidilkom. Għax ma marrux nies il-Knisja ma sab il-ħadd il-Knisja ma qaddisx. Għalfa ħaqqaddes, għadu ma fehm xejn. Il-quddiesa hija l-laqgħa tiegħi jekk mixtaqkom ukoll meta intom hawn il-komunità aħjar bil-komunità imma hija l-laqgħa tas-saċerdot ta' mħabba ma' Kristu. Ma tagħmilx sens li saċerdot ma jqaddisx għax m'għandux nies. Għadu ma fehm xejn bil-vokazzjoni. Naħseb jiena hekk naħseb għal-ħaġa. Għax jiena kieku ma niltaqax mal-maħbuba tiegħi għax mhux ħajrawni n-nies, ma tagħmilx sens inti tiltaqa' mal-maħbuba tiegħek għax tħobbha, mhux għax jarawk in-nies. Ifhmuni x'qed ngħid, tiġi l-quddies, tisma' l-quddies, titlob biex jarawk in-nies, dan qalu Ġesu il-bieraħ għandu rajna l-Vanġelu u l-beħt lulu ta' dak li qallu jien midni u l-ieħor qallu dak ħarġi ġustifikat iktar li marra mwara fl-aħħar bank. Għax kif nagħmlu l-affarijiet li jgħod. Ma rridx intewwimkom ħafna ma' Vanġelu sabiħ ħafna llum. Min jemmen fija ma jkunx ikkundannat u Ġesu din ħajsaqsina ta' fuq din ħajġġudikana. Li jaf li jien emmint provajt tagħmel li tista' mhux ħajod bħal tad-dwana kif qedtilkom jiftaħ il-bagalja. Ħanara x'għandek li mhux suppost għandek x'in immorru ħdejh. Ħanara x'affarijiet ara fil-2024 għamilt dan id-dnub mela ħanibagħtek l-infern. Kemm hi idea miskina ta' Alla. Kemm u inti u jiena kbar spiritwalment skont l-idea li għandna ta' Alla. Jekk għandna idea ta' Alla illi għax ma morġ quddiesa ħares li blikra.
Għax forsi qabżit li xi kelma żejda ħares li jiblikra. Alla ma jinbidilx, Alla jibqa' jħobbok xorta. Anzi, l-Vanġelu jgħidilna li jiġri aktar warajk, bħalma ġara għall-poplu Iżrael. U xin Nikodemu marden Ġesu radan f'qalbu, li qed ifittex il-verità, li qed ifittex mid-dlam jgħaddi għad-dawl. Kemm għandi affarijiet f'qalbi li nżommhom fid-dlam jiena, ħani qafgħu qassarta. Kemm għandi affarijiet f'qalbi li nżommhom fid-dlam jiena, dawk iridu jmorru. Għax dukum l-affarijiet li qed iżommuni li ma nimxiex mid-dlam madda. Kulħadd għandu ta' anki jiena għandi ċertu affarijiet li ma ngħidu mill-ħadd. Għax korroħ kemm fil-passat u kemm fil-preżent, għax il-futur ma nafux. Imma jkunu affarijiet li ma rridux noħorġu mad-dawl. X'in naċċettawhom noħorġu mad-dawl quddiem Ġesu bħal ma għamel Nikodemu, hemmhekk insalvaw. Hemmhekk Alla jaħsilna b'demmu. San Ġwan qatt ma jgħidilna l-kurċifis, jgħidilna liben Alla merfuħ fuq l-artal, merfuħ fuq il-muntanja, fil-għoli. Dak huwa s-salvazzjoni tagħna, dak huwa dak li salvana. Għalhekk nitolbu l-Ġesu tal-lum. Itina l-koraġġ ngħaddu minn dan id-dlam ma' dawl, itina l-grazzja li nħobbuh, itina l-grazzja li nnatfu l-qalb tagħna u nagħmluha bis-serjetà din ta'. Nagħmluha bis-serjetà l-qaddisejn hekk għamlu meta ltaqgħu ma' Ġesu bidlu ħajjithom. Bidlu ħajjithom mill-lejl għan-nar. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nkunu bil-wieqfa għal-flimkien nistqarru l-fidi tagħna u ngħidu jiena nemmen falla wieħed missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u beħ sar kollox. Niżel mis-smawiet nedmin u għal-fidwa tagħna. Waħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem, salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġi' bi-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Bis-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti f'Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna minn qawmin ħajja ta' żmien li ġej. Ti Jeżis, Alla jħobbna b'imħabba u ħniena kbira, nitolbuh biex aħna naqilu l-maħfra bil-qawwa ta' Kristu, ibnu msallab fil-waqt li ngħidu mulej għallimna ngħixu fid-dawl tiegħek. Għal dawk kollha li jemmnu fi Kristu biex juru lid-dinja li inti ma tridx tagħmel ħaq minna imma ssalva, nitolbu mulej għallimna ngħixu fid-dawl tiegħek. Għal min hu responsabbli mill-ġustizzja biex juri ħniena u modrija ma' min jiżbalja, nitolbu. Għal dawk li qataw qalbhom mill-ħniena u l-maħfra tiegħek biex Kristu jdawwalhom bil-verità li jekk jemmnu fih u jista' jsalvhom, nitolbu. Għalina biex f'dan ir-randana ħna ngħixu l-grazzja tal-magħmudija u nħossu li inti turina ħniena magħna jekk nersqu bil-fidi lejn il-kelma tiegħek, nitolbu. U Alla inti tajjeb u mimli fedeltà. Inti qatt ma tieqaf issejjaħ lil min jiżbalja ħalli jikkonverti lejk. Fibnek merfuħ fuq is-salib inti tfejjaqna mill-ġrieħi tad-dnub. Għatina l-għan tal-grazzja u l-maħfra tiegħek biex niġġeddu fl-ispirtu u nwieġbu għall-mħabba tiegħek li salvana bi Kristu Sidna.
itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Bil-ferħ ta' qalbna mulej nofrulek is-sakrifiċċju tal-fidwa ta' dejjem, miċ-ċokon tagħna nitolbuk il-grazzja li nqimuh b'fidi sħiħa u nofrulek kif jixraq is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Siedna. U bil-misteru tal-inkarnazzjoni tiegħu wassal għad-dawl tal-fidi lill-bniedem li kien miexi fid-dlam u għalina li nitwieldu fil-jasar qadim tad-dinja kiseb il-grazzja li nkunu uliet adottivi ta' Alla bil-ħasil ta' twelid ġdid fil-Magħmudija. Għalhekk il-ħlejjaq kollha fis-sema u fl-ard jgħannulek bil-qima kbira għanja ġdida u aħna mal-tajja kollha tal-anġli inxandru u ntennu bla qiegħda u ngħidu Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs. Smewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fil-ogħla tas-smewiet imbierek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-ogħla tas-smewiet. Qaddejs tas-sew int mulej inti lajn ta' Quddusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata x'miraj ħibati ħaj il-ħobs radlek il-ħajr birek qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi riġerat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu biex jorbu minnu l-koll x'dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ta' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. B'mod partikolari l nitolbu għar-Roħ George u Jimmy Said. Nitolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, mar-raġel ta' Ħasan Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja
għamili magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jiena talilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi salvatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda nisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħarix lejn nubietna, żgħar se il-fidi tagħna, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu sinjal ta' paċi lil xulxin. Paċi magħkom, paċi magħkom, paċi magħkom. Il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem amen. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja. Ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja. Għatiti. Dan hu l-ħaruf talla, dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem amen. Id-dem ta' Kristu jħallsna għal ħajja ta' dejjem.
Nirringrazzjawk Ġesu tal-laqgħa tiegħek magħna. Tina l-grazzja li nħorġu mid-dlam, tina l-grazzja li jekk hemm xi dlam fil-qalb tagħna. Niġu beħ ħdejk biex timleħ bid-dawl. Tina l-grazzja li anke f'dan iż-żmien tar-Randan ftit li baqa' nersqu aktar lejk u nħarsu lejn il-kurċifiss biex inti salvana. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. U Alla inti ddawwa lil kull bniedem li jiġi fid-dinja. Dawwa lil qlub tagħna bid-dija tal-grazzja tiegħek biex dejjem inħobbuk tassew u nżommu bla qiegħda ħsibijietna f'dak biss li joġob lilek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tajba.